Mula Addis nilqawkom eżis aħwa Maltin u għawċin għal-messaċ ieħor. Dan huwa messaġġ li verament lili biddilli ħajti. U meta ngħidlek biddilli ħajti, letteralment ir-rotta ta' ħajti, l-Minister tas-sejħa tal-Mulej fuq ħajti u jekk inti tisma' sew u tirċievi sew. Jekk inti forsi tgħidlina għadni fil-bidu fil-mixja tiegħi mal-Mulej ma nifhimx ċertu affarijiet ħabbix rasek. Kollox ħatifhem jekk inti għandek once li tisma' dal-messaġġ, apparti li għandek il-privileġġ se terġa' tisimgħu fuq il-Facebook u YouTube bil-kwotazzjonijiet u bil-kwiet. Però hu noti ħalli iktar x'tista' tistudja fuq dan is-suġġett għaliex dan is-suġġett li letteralment biddilli ir-rotta ta' ħajti fil-vera sens tal-kelma. Okay? Għalhekk qed nitolbu flimkien, kulħadd jitlob miegħi. Missi Addis, grazzi tal-privileġġ li nista' nirċievi il-kelma Addisa tiegħek. U niddikjara il-kelma hija ħajja, qawwija, setana u kapaċi tbiddilli u titrasformali ħajti għal glorja tiegħek Mulej. Tkellem mill-fom tal-qaddej tiegħek Mulej u irċievi kull glorja, tifħir u nur. Grazzi Mulej li għattu iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar fl-isem glorjuż ta' Ġesu Kristu. Amen. Morru fil-ktieb ta' Romani kapitlu 8. Romani 8. Għal dawk li qed jisimgħu dal-messaġġ għall-ewwel darba, għal dawk kollha li forsi għadkom ġodda fil-Mulej, għandkom mistoqsijiet fuq dan is-suġġett fuq l-Ispirtu Santu u mod speċifika llum fuq il-lingwa tal-Ispirtu Santu u l-lingwa tal-Ispirtu li hija anqla mill-Ispirtu Santu. Għal dawk intom ġodda forsi inħeġġiġkom komplu jisimgħu, komplu studjaw, hemm ħafna x'tistudja fuq dan is-suġġett. Però se ngħidilkom għaliex dan il-messaġġ li biddil lir-rotta ta' ħajti letteralment. Halleluja. U dan is-suġġett huwa ir-risposta meta m'għandekx ir-risposta. Ħanerġa' ngħidha. Dan is-suġġett, dan it-tagħlim huwa ir-risposta meta inti ma tafx għandek tagħmel. Meta inti ma tafx taqbad tista' tagħmel iktar, dan huwa r-risposta. Meta inti ma tafx ħataqbad titlob iktar, dan huwa r-risposta. Meta inti tgħid x'nista' nitlob iktar, x'nista' nagħmel iktar, dan huwa r-risposta. Romani kapitlu 8 min vers ħanaqralkom 28. Dan huwa wieħed mill-iktar skritturi favoriti tiegħi u naħseb anke ta' ħafna minnkom. Vers 28. Ħanibda l-lingwa. Dan il-vers jitkellem li kull min huwa msejjaħ mill-Mulej u jekk inti il-Ġesuwet l-Iva aċċettajtu f'ħajtek, għamiltu s-situ salvatur tiegħek, inti da s-seġġetta għalik u għall għandu pjan għalik, mux tal-li inti biss tħobbu, għax għob lilek, u għall għandu l-pjan li jixtieq iwetta f'qalbek u f'ħajtek. Vers 28 aħna nafu li Alla ma dawk li jħobbuh, ma dawk li huma msejħin skont il-providenza tiegħu f'kollox jaħdem id fit għal-ġid tagħhom. Kemm minnkom kontu ta' fuq da skrittura? Il-memorizzawa. Huwa skrittura li inkoraġġitni ħafna din is-sena, speċjalment din l-iskrittura inkoraġġitni ħafna. Però ħanidilkom revelazzjoni. Dan il-vers għandu kuntest li fil-maġġoranza tal-esperjenza tiegħi tal-Kristjani li naf għalkemm jużawh u xorta jinkoraġġik imma ma joħduhx fil-kuntest. Il-kuntest ta' dan il-vers huwa it-talb fl-Ispirtu. Ħanejda bl-Ingliż. This verse is used by many and it has encouraged many for many years and many centuries, including myself. And it has worked because it's God's word. However, this verse, many Christians have missed the context of it. Because when you receive it in its context, it's even more powerful.
by itself, it's powerful. Waħdu huwa powerful. But when you take it in its context, it's more powerful. Mela, Rumani 8 vers 28 qed jitkellem. Li Alla għandu sejħa fuq ħajtek skont il-providenza tiegħu għax int ħabbejtu. Għax int ħabbejtu. Mejja mmorru daqsxejn qabel issa, minn vers 26. Issa, fejn hemm il-kelma Alla ħanibdilha. Fejn hemm il-kelma Alla jekk għandkom il-Bibja ftħuh. Fatti ħanamilkom suġġeriment. Nixtieq nagħmlilkom suġġeriment Knisja River of Love u Poplu Talla Malta Għawdex. Ipprovaw. Għamlu bidla f'ħajtkom, inkluż anke jien. Tibqax tużaw dan. Ibdew użaw il-ktieb. Tibqax użaw dan. Number one, qegħdin ngħixu fi żmien ta' storja li hemm ċans li da ma jistax jibqa' jaħdem. Dalwaqt. U kull m'għandek fuq dan jispiċċalek kollu. U t-tieni dan huwa a good tool għodda tajba biex ikunu jafu kollox fuq ħajtek. Imma inħeġġiġkom, ħanirkom għaliex, għax għalkemm dan huwa tajjeb u anke jiena nużawh, u ħafna nużawh u għax ħafna tajjeb, imma peress li sfortunatament aħna llum il-ġurnata anta ħajjitna kontrollata b'dan, li tkun qed taqra l-Bibja jidħollok messaġġ notification u tiġi distracted. Nixtieq nħeġġiġkom, jiena qed nipprova nagħmel aktar dal-aħħar din il-ħaġa, qed insinaqx iktar konxju tagħha, nixtieq nħeġġiġkom meta tibdew taqraw il-Bibja, tibqgħux taqraw il-Bibja fuq it-telefon tagħkom aktar. Aqbdu l-Bibja vera. Għax kemm il-darba notajta nkun qed naqra l-Bibja tidħollu xi messaġġ jew xi koll. Just a side note, but it's a great side note. 26 nisimgħu. Imma dak hekk ukoll l-Ispirtu Santu min-naħa tiegħu jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għax aħna anqas biss nafu nitolbu kif imiss, kif suppost, mhux ma nafu xejn, imma hemm talb aħjar. Hemm mod li tista' titlob b'mod effettiv. Imma l-Ispirtu stess, jew l-Ispirtu Santu stess, jidħol għalina bit-talb tiegħu. L-Ispirtu Santu jitlob. L-Ispirtu Santu stess jidħol għalina bit-talb tiegħu. Bit-tnejjid, jew karba, jew groanings, li ma jistax jitfisser fi kliem bil-Malti jew bl-Ingliż, jew bit-Taljan, jew bil-Urdu. Hemm kliem imma mhux bil-kliem bil-lingwa tal-bniedem. Jidħol għalina bit-talb tiegħu bit-tnejjed li ma jistax jitfisser bil-kliem. U issa neħħi dik il-kelma Alla u għamel il-kelma Spiritu Santu minflok. U l-Ispiritu Santu li l-ħarsa tiegħu tinfet il-qlub jaf x'inhi x-xewqa tal-Ispiritu Santu. Bit-talb tiegħu jidħol jinterċedi għalina l-qaddisin skont ma jrid l-Ispiritu Santu. Għax aħna nafu li l-Ispiritu Santu ma dawk li jħobbuh, ma dawk li huma msejħin skont il-providenza tiegħu, kollox jaħdem jitfit għal ġid tagħna. Taraw id-differenza issa f'daqqa waħda. Romani 8:28 hija konnessa ma' vers 26 u 27. U qed jitkellem li meta inti titlob bl-Ispiritu Santu, l-Ispiritu Santu jitkellem minn ġo fik. Jitlob minn ġo fik u qed jitlob minn ġo fik lill-Alla stess ir-rieda perfetta tal-Alla għalik. Darba kien hemm predikatur famuż ħafna u kien qed jitlob fuq l-ajruplan, kien nagħmilha ħafna jiena.
kien bil-qeda fuq l-abna u għet jitlob bil-lingwi. U xaħat għallu, xinti tagħmel, xinti titlob? Għallu, qed nitlob bil-lingwi. Għallu, għaliex titlob bil-lingwi? Għallu, għajillin il-katalba li jien ma nistax inkiser, li ma nistax nizbalja bija. Meta titlob bil-lingwi, inta titlob it-talba perfetta tal-Alla għalik. Meta titlob bil-lingwi, inta titlob minn il-qalb ta' Alla biex ir-rieda tal-Alla perfetta għalik u l-iskop li għandu għalik iseħħ f'ħajtek. Fil-ktib ta' Romani kapitlu 5, murru hemmhekk malajr, Spiritu Santu kellimna. Romani 5 vers 8. Iżda Alla urina li l-imħabba tiegħu meta Kristu miet għalina, aħna li konna għadna bidinbin. Kapitlu 8 vers 5 bil-kontra. Vers 5. Dawk li jgħixu skont il-ġisem ħsiebhom fil-ħwejjeġ tal-ġisem. Dawk li jgħixu skont l-Ispirtu ħsiebhom fil-ħwejjeġ tal-Ispirtu. Innota li l-Ispirtu Santu għandu ħsibijiet. L-Ispirtu Santu għandu moħħ, jaħseb. Meta inti tgħix bl-Ispirtu u titgħallem titlob bl-Ispirtu, inti qed taqbes il-ġisem, il-moħħ karnali, il-moħħ li għadu ma ġiex irrinovat bil-kelma qadisa tal-Alla. Però irrinovat kemm inti irrinovat, matur kemm inti matur, xorta qatt ma tista' titlob it-talba perfetta. It-talba perfetta jitloba biss l-Ispirtu tal-Alla minn ġo fik lill-Alla nnifsu. Issa, ħalli malli isimgħu nisewwa. Meta aħna nitkellmu, meta jiena nitlob bit-lingwa personali tal-Ispirtu Santu tal-lingwi. Mhux qed ngħidlek meta nitlob qed nitolbu flimkien, jew nkella qed nitlob għal fejqan, jew nkella tinkeċċi xi demonju, hemmhekk mhux titlob bil-lingwi trid, hemmhekk titlob bil-lingwa li jifhmek dak id-demonju. Meta nitolbu bl-Ispirtu, number 1 għal ħafna Kristjani, dan huwa suġġett li sfortunatament fl-esperjenza tiegħi ta' 30 sena Kristjaneżmu jagħmlu ħallata ballata kawlata. Ma jafux li l-Iskrittura titkellem mill-inqas fuq 7 tipi ta' manifestazzjonijiet ta' lingwi tal-Ispirtu Santu. Huwa l-istess Spiritu Santu imma manifestazzjonijiet u skopijiet differenti. Għaliex huwa importanti dan is-suġġett? Dan is-suġġett huwa number 1, meta inti taqbdu b'revelazzjoni, ħajjejnek tersa iktar viċin biex tgħix il-ħajja perfetta tal-għalik. Ħajjejnek biex tersa iktar biex twettaq l-iskop perfett tal-għalik. Għaliex? Morru fl-ewwel Korintin kapitlu 14. L-ewwel Korintin 14. Vers 1. Fitxu l-imħabba, ix-xenqu wkoll għad-doni tal-Ispirtu, għandkom mill-inqas 9 doni, jissemmew fl-ewwel Korintin kapitlu 12, l-aktar għad-don tal-profesija. Għax min jitkellem bl-ism, nismawha, ma jkunx jitkellem mal-bniedem. F'daw it-tip ta' lingwi, għax inti għandek lingwi pubbliċi għal skop biex jiġu użati għal pubbliku, mhux pubbliku ġifieri is-suq tal-birgu ta' għal pubbliku ġifieri għal kongrazzjoni pubblika, open. Mbagħad għandek lingwi li Alla jtik li huma bżonnhom għalik personali. Issa, jekk intom taqraw il-komplement ta' dan il-passaġġ, meta jkun hemm xaħat, bħalma ġieli għamilni hawnhekk, xaħat jitkellem bil-lingwa u qed jindirizza l-kongregazzjoni, irid isir l-interpretazzjoni, ma meta tindirizzaw lill-Alla m'għandek l-ebda bżonn interpretazzjoni, għax inti mhux mal-bniedem bi titkellem, qed titkellem dirett mal-Alla. Qed tifhmu? Jekk jien jew xi kultant, u daqqa waqt il-praise and worship, daqqa waqt il-ħin ta' amministrazzjoni,
xi ħadd iqum u jagħmel lingwa, jitkellem b'lingwa soprannaturali ma nifhmuhiex fin-natural, xi ħadd ieħor jew hu stess jew hi stess irid jagħti l-interpretazzjoni permezz tal-Ispirtu Santu. Dak huwa equals l-istess għal profezija. Imma meta jiena ngħidilkom flimkien ejja nqumu kulħadd jitlob bil-lingwi u jollu leħnu l-mulej minn qimu l-mulej. Dak m'għandu ħadd m'għandekx għalfejn ebda interpretazzjoni għax inti mhux il-bniedem jitkellem il-Alla. Qed tifhmu d-differenza? Sewwa issa. Meta għax il-lingwi jintużaw għal bosta affarijiet, hawnhekk Pawlu qed jagħti jekk intom taqraw l-ewwel Korinti kapitlu 14, il-kapitlu jinqasam bit-tnejn. Il-lingwa personali u l-lingwa pubblika. Il-lingwa tal-Ispirtu Santu personali u l-lingwa tal-Ispirtu Santu għal-ġema. Il-lingwa personali għall-użu personali biex nimbena jien u biex nitlob il-pjan perfett Alla noħorġu, sewa noħroġ il-pjan perfett Alla fil-lingwi biex misteru jisiru revelazzjoni. Dak wieħed. Jekk jiena nitlob bil-lingwi biex ninkoraġġi u bnibni ġat minnkom, inti għandek bżonn interpretazzjoni biex tifhimha bil-Malti, jekk inti Maltija bit-Taljan u whatever. Sewwa, jiġifieri għandek il-lingwi pubbliċi għall-Knisja u għandek il-lingwi privati. Għanerġa' ngħidha meta nitolbu bħala Knisja. Imma nindirizzaw lill-Alla, jekk xi ħadd jgħidlek x'inti tajt, mhux affarijiet mhux ilek qed inkellem. Qed tifhmu? Imma jekk jien għandu xi ħadd u ndur nitlob bil-lingwi, jagħmilek dak x'kien. Għandu raġun. Hemmhekk tagħtik l-interpretazzjoni ta' inti x'għedt. Issa jekk ma tagħtilu dik l-interpretazzjoni ma jfissirx li inti dak id-don huwa ħażin, imma użajtu mhux tajjeb. Ma użajtux tajjeb. Għax id-don tajjeb jibqa'. Imma l-użu tista' tiġi jista' użat ħażin mhux nuqqas minħabba li jkun hemm nuqqas ta' għarfien jew maturità. U Pawlu għalhekk għatta kważi 3 kapitli minn 9 doni fuq dalek tal-li għaċċenna. Ġieli ngħidu għandek 12, 13 u 14 l-iktar li jiftaħ mid-9 doni Pawlu fuq il-lingwi. U meta għamil studju fuq da, hemm mill-inqas 7 lingwi jew manifestazzjoni ta' lingwi differenti. Illum qed nitkellem fuq waħda partikolari. Il-lingwa personali li inti msejjaħ kull Kristjan imsejjaħ minn Alla għandu. Tista' qatt ma ħriġta, tista' qatt ma ħallejta tiflowja minn ġo fik, imma għandek hija parti mill-wir tiegħek. Isimgħu, ħammorru naqa' fil-basics l-ewwel. Issa nerġa' nduru lura lejn l-ewwel Korinti kapitlu 14, morru Mark. Għaliex huwa importanti dan? Aħna nemmnu bla dubju li l-Ispirtu Santu huwa Alla, sewwa? Amen, u hekk hu. L-Ispirtu Santu jaf kollox fuqek, sewwa? 100%. L-Ispirtu Santu jaf x'għandek bżonn. Ħantik eżempju ċar żgħir. Forsi inti qed titlob. Ejn nitolbu, ejn nitolb pereżempju għal ġob, għal xogħol. Jew nkella xi ħadd iħoss li jixtieq imur missjoni. U inti ma tafx fejn trid tmur il-missjoni, ma tafx meta trid tmur il-missjoni, ma min fil-ma staġun trid tmur il-missjoni, daw fil-Bibja m'intix ħassibhom int irrevelati, kull ma taf, mur. Ma biss imma li għallek, mur. U l-kol kemm minnkom imsejjin biex tmorru tevanġelizzaw, dak kulħadd msejjaħ biex evanġelizza. M'hemm bżonn tkun l-Afrika u ċ-Ċina u l-Italja tevanġelizza. Il-moment li toħroġ minn bib għandek dinja qudiemek x'tevanġelizza. Ġifieri minn dak il-att Kristu bagħat tiġali lek biex inti evanġelizza. Alright, xandar il-Vanġelu. Jekk niġu biex inti aħna ġelli tkellimna hawnhekk inti tiġi biex tiġi mibgħut fuq missjoni huwa għaqli għalik skont id-diżin Bibliku li inti tiġi mibgħut. Ħalli jkollok il-barka talla fuq ħajtek, mhux taqbad titlaq. Jekk inti tiġi biex adapitada tibda xogħol ieħor ġdid, pastorali, tiġi mibgħut. Dak huwa d-diżin Bibliku.
Imma fuq rigward ta' evangelizzazzjoni m'għandek bżonn il-ħadd jibgħatek għax il-mument li inti Kristu sejjaħlek diġà għallek mur fuq rigward ta' xandar il-Vanġelu. M'hemm bżonn it-talb tiegħi, m'hemm bżonn it-qejt tal-idej tal-ebda apostlu, profeta u evanġeli xejn. Sewwa? Simple as that. Amen, għax l-evangelizzazzjoni li aħna nevangelizzaw dik hija sejħa parti mill-pakkett li tkun Kristjan. Li tagħti xhieda dik tfisser? Tagħti xhieda ta' xi Ġesu x'għamel għalik. Amen? Halleluja, biex ma nħaltux ċertu affarijiet, ħalli għaliex jiena nemmen bħalma Alla jemmen, bħalma l-Apostlu Pawlu Pietru l-Apostlu kollha jemmnu, bħalma li hemm ċertu ordni divina. Ma fuq rigward evangelizzazzjoni, ejti dak taħdek, m'għandekx għalfejn tistenna l-pastor jibgħatek jew l-Apostlu jibgħatek tiġi mibgħut. Amen? Issa, Mark 16, isma'w. Mark 16. Darba u għad brother, well-meaning ta' he's sweet. Kien jgħidli, Pastor, I can't wait to be sent to evangelize. Għantlu, għaxin tistenna ġiebi? ċa tistenna? Isimawni, aħna vera għanna gruppi tal-evangelizmu f'din il-knisja u hija barka, però laqqas għandna bżonnhom. ċifieri ma nibżonnhom, mhux ngħidlek ma nibżonn l-evangelizzazzjoni, ma nibżonn grupp speċifiku biex ikollna l-evangelizzazzjoni, għax intom suppost kollha tevangelizzaw, m'hemm bżonn ikollok xi grupp partikolari. Issa ningrazzja Alla li hemm dak il-grupp u jalla kollha kemm intkom tkunu fi gruppi ta' evangelizzazzjoni, imma m'hemm bżonn l-ebda grupp għax għall-mentalità għall-moħħalla kull Kristjan mibgħut jevangelizza. U li tevangelizza tfisser xandar il-bxara tajba. Għajt il-ħatti uħor xamel mija kelmu lej. Full stop. Għalla tikkomplikax l-affarijiet ħasra. Sewwa. Issa, vers 16. Anza nibdaw minn vers 15. Ġesu għal din il-kelma li d-disċipli. Mux lill-apostli biss, lill-kull minnu disċiplu. Morru fid-dinja kollha, xandru l-Vanġelu lil-ħolqien kollu. Kull min jemmen u jitammed salva. Iżda minn ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemnu. Mhux lil dawk li huma pastors, allema, apostli, profeti, missjonari, kull min jemmen. Dawn, kemm minnkom temnu li Ġesu Kristu huwa l-liben tal-ħaj. Taf li għandek wirt inti sempliċement għax twilit miġdid. Sempliċiment għax poġġejt il-fidi tiegħek fi Kristu, int għandek diġà wirt tal-babaw. Jekk inti taqbad ara. Kana mela ħafna faċli lejla. Jiena kif jgħidu bil-Ingliż, I'm a stickler for the word of God and I love divine order. Because I serve the God of order. Pero insa dak kollu. Sawa biex ħadd ma jaħseb li qed nikkomplikaw l-affarijiet. Jekk taqbad dal-vers u mur taġixxi, mur irbaħ il-Malta kollha. Għal-mulej. Ara ma taħsibx ħawaqfek. Mur keċċixxjat enta kull mun imxajtan. Għalek ma tafx bi pjaċir ta' milli, kemm ġejt tħaffif li xuq. Ara ma tmux taħseb li ħawaqfek. M'għandek l-ebda bżonn ordination biex tevangelizza. M'għandek l-ebda bżonn titlu, m'għandek l-ebda bżonn ċertifikat. Tiġà għandek l-ikbar wirt li qatt tista' tirċievi u tajulek b'xejn Alla li jista' kollox u mħallas bisih permezz tad-dem qaddis ta' Sidna Ġesu Kristu. Isma'w x'inhu l-wirt. Għal dawk li intom ġodda, dawk li tissegwu YouTube, televiżjoni u Facebook. Iswa dan huwa wirt tiegħek. Jekk ismawni. Ħafna minnkom kattolċi jeżis. Intom segwu dal-programm ġimgħa wara ġimgħa. Dan il-wirt huwa tiegħek. Jekk inti soru, dan il-wirt huwa tiegħek. Jekk int assis saċerdot, djaknu, sagristan, dal-wirt huwa tiegħek. Jekk inti xi ħadd li minti l-ebda waħda minn daw, jew minn daw, imma tħobb il-mulej, tħobb il-Ġesu, dan wirt huwa tiegħek ja ħasra. Jekk
taqbad dibis mill-Bibja kollha, taqleb il-Malta ta' fuq taħt, għax tiġaqda ta' taħt fuq. Ġiba f'posta. Mela, insa l-courses li aħna nofru turrum minnhom ġod il-Knisja. Insa l-ordinations li aħna nemnu fl-ordni apostolika li tiġi ordnat u mibawt biex tagħmel xogħol apostoliku u pastorali. Iva, nemmen dik 100%. Dak huwa ban, dik hija Bibja. Imma insa dak kollu u mur għamel da biss. Aqbad il-Bibja daqs li kieku inta qatt ma sib Bibja f'ħajtek. U sibt x'imkien miktub dan il-versu u emmintu vera. Ismawni, intom taf li nġibkom kollha kontabli u f'daqqa waħda. Biex ma tux toqgħod taħseb jiena, imma l-ewwel irid nikber, ikber. Imma l-ewwel nagħmel courses. Mur, għamel il-courses ukoll. Imma x'ingħadni fil-bidu. Qabli wkoll qiegħed fit-tmiem, x'ma tafx kemm għandek. It-tmiem huwa relevanti. Għal-tmiem xi minnkom huwa 10 snin oħra. Xi minnkom 20 sena oħra. Xi minnkom 10 ijiem oħra. Xi minnkom ftit minuti oħra. Tox tajtu jiena x'baqalek, ma tafx kemm baqalek inti. Allura waqt li dak li baqalek huwa don minn Alla, uża dak li Alla tiġa tak b'xejja ħasra. B'abbundanza. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemnu, isimgħuha. Fismi, mhux fisem il-pastor, fisem l-apostlu, fisem il-papa, fisem l-isqof, fisem il-qaddisin, fisem il-Knisja u s-Santi Padri. Kemm nikkomplikaw l-affarijiet men. It is. The gospel is so easy, it has to be some religious man to mess it all up. Il-Vangelu għatan faċli, tkun xaħat reliġjuż biex jaqilbu ta' taqt fuq u jġibu rebus. Simple. Dawn huma s-sinjali li jseħbu lil dawk li jemnu. Fismi, kull min, daw is-sinjali li jseħbu lil min? Kull ħadd jġejdi daw is-sinjali kollha ta' mhux wieħed minnhom. Tox tara jiena dan tiegħi, kollha tiegħek daw. Kulħadd jgħid jiena nemmen. Daw is-sinjali huma kollha tiegħi. F'isem Ġesu inkeċċixjaten. Kemm minnkom li qdinaw kollha, kemm minnkom tkeċċixjaten? Kemm minnkom tkeċċixjaten ħanara? Kemm inti konvint li inti ġejt imsejjaħ bitkeċċixjaten u l-idej? Kemm minnkom tibżgħu tkeċċixjaten? Ħadd minnkom ma jibżgħu jkeċċixjaten hu? Xjaten jibżaw minnek għal-bedi. Mela kull Kristjan huwa msejjaħ biex ikeċċi x-xjaten. Fissem Ġesu. Number 2. Jitkellem bil-sna ġodda. Kemm minnhom daw? Kull min? Kull min? Mela l-problema hija naru xmata kredenti ma jemnux. Ara x'oksimoron ta' kredenti ma jemnux. Bl-Ingliż nippreferija. We have many unbelieving believers. Ma dawk mhux għallum. Le għal-meta tmur il-ġenna. Għad ngħidlek ja ħasra, simple għal kull min jemmen. Mela kollha imsejħin biex tkeċċu xjaten u titkellmu bil-sna ġodda. Kemm minnhom? Għażis aħwa Maltin u Għawċin, Kattolċi, Protestanti, Evangeliċi, Battisti, Pentekostali, Karizmatiki, Apostoliċi. Ortodossi? Kollha. Dawn huma sinjali imweda lilek jekk inti temmen f'Ġesu Kristu l-ibn tal-ħaj. X'qed tagħmel bihom? Ħa nagħmilkom naqas punt biex taħsbu naqafu għadi. F'Mattew 25 Ġesu jgħid li hu ta' doni.
Il-dak li m'għamel xejn b'dak li Alla taħ, kif trattaħ Alla? Inkorla miegħu tafu. Taf li jiena u inti rċevejna l-ikbar wirt fl-univers. X'qed tagħmel bih? Aħna madwar id-dinja hawn min spiritwali. Int ħad tkun parti minn dal-qawmin jew għandna bżonn inqajmu lilek l-ewwel. Żgur hawn il-battalja spiritwali wkoll, hawn il-ħażen ukoll, ma dak dejjem parallel. Għax inti fejn tara d-dawl, tara n-nemus jattakka d-dawl ukoll. Fismi kollha kulħadd jgħid warajja, mela jiena f'isem Ġesu Kristu ser inkeċċi xjaten. Jiena f'isem Ġesu Kristu nitkellem bil-sna ġodda. Mhux nitkellem mat-Taljan, jiena nitkellem 4 lingwi. Anzi, kemm? 6. Maltese language, Italian language, English language, Spanish language, angelic language, and body language. Ara, l-body language ta' dik, ara. Walk like an Egyptian. Isma, qed tifhmuha. Ma dan mhux għal daw il-lingwiet jgħid lingwi li Alla jagħti bħala wirt lil min jemmen. Jiġifieri mhux għax tiġi tgħidli xi ħadd jiġi jgħidli ma dak qed jitkellem għal meta jitkellmu bit-Taljan ta' jew bl-Ispanjol. M'għandna bżonn Spiritu Santu biex jitkellem dawk il-lingwi. Fismi keċċi xaden biss jitkellmu biss ġodda kollha. Isimgħuni naf li hawnhekk hawn xi tħossokx nervus jekk inti m'intix mallem biżżejjed, kompli tgħallem tħabbix rasek. Imma tiġix tgħid li dawn mhux għallum għax inkella tgħid ereżija għax l-Ispirtu Santu ma skadix. Hawn Kristjani jgħidu ma daw għaddew. X'għadda qalbi tiegħek? Qed tgħid li Alla skada, l-isem ta' Ġesu skada. Tgħidx ħmerijiet. Mela, jekk inti tgħid li pastor ma jitkellimx bil-lingwi, nista' nissigurak li ħafna Kristjani ma jkeċċux xjaten, dak mhux għax mhux privileġġ li ma ġiex mogħti minn għalik, jista' jkun jew għadek ma skoprejtux, għad jew qatt ma ġejt mgħallem fuqu, allura inti ma tistax poġġi il-fidi tiegħek f'xi ħaġa li qatt ma smajt. Immissa tisma' u hemm iktar xi tgħallem. Mela fismi keċċi xjaten jitkellmu bil-sna ġodda jaqbdu strib bidejhom ta' spiss naqbad xi serb jien. Jew xi lupu. Xi xahar ilu għamiltilkom messaġġ fuq ir-raj u warejtkom il-bastun. Ġifieri strib jiġu l-fellowship ukoll, il-pup jiġu wkoll, sewwa, imma x'nagħmlu? Nkeċċuhom il-barra u l-vera. Mhux hekk suppost tagħmel is-serb keċċi kalba. Le tagħmlu pett. Sewwa, jaqbdu s-srib bidejhom u jekk xorbu xi xorb li jġib il-mewt, di mhux l-ewwel darba li tawni xi tazza mimlija xorb li jġib il-mewt, li tissejjaħ valenu ta' odju, akkużi folot, gideb, gossip, nirringrazzja l-Alla. Il-Bibja tgħidlek li da ma jagħmellix ħsara. Grazzi Ġesu. Kemm inti tajjeb mulej. Amen. Iqedu jdejhom fuq il-morda, ħares la jdejk. Bdin lid. Ejda. Bdin, mhux btijaj, btijak. Lej tijak titħares, inti mhux lej tijaj. Bdin lid. Jien infejja il-morda. Ħan istreċjalkom naqra moħħkom. Min ifejjaqhom?
لا انت qed topera f'isem Ġesu. Meta tkeċċi xjaten, int tkeċċihom f'isem Ġesu. Meta titkellem b'lingwi ġodda, int titkellimhom f'isem Ġesu. Jekk jiġibulek xi valenu biex tixorbu, int tkun ħadd ixorbu imma ma jagħmilek l-ebda ħsara f'isem Ġesu. Isimgħuni oħra, għaliex xi kultant aħna nidħlu tant f'teoriji u nitilfu ħasra il-qawwa tal-Vanġelu. Meta ngħidu f'isem Ġesu ma jfissirx titlu, ma jfissirx xi l-aħħar frażi tas-sentenza li nkun qed, f'isem Ġesu tfisser hekk ara. Jiena nopera daqs li kieku Ġesu stess qed jopera. Dak ta' tfisser f'isem Ġesu. ħana ġenejdilkom. Meta Ġesu jgħidilna morru f'ismi kkeċċu xjaten, ġifieri opera daqs li kieku jien qed inkeċċihom. F'ismi tkellmu bil-sna ġodda, tkellem b'lingwi ġodda daqs li kieku jien qed titkellem b'lingwi ġodda. Imma Ġesu qatt ma tkellem bil-lingwi. Number one kif taf m'hemm xi darba kont hemm. Però ħanirhom ħaġa. Nista' ngħidilkom x'nemmen li hija biblika wkoll. Ġesu ma kellux bżonn lingwi, għax Ġesu kellu lingwa perfetta bejnu u bej il-missier. Il-lingwi jina winna għanna bżonnu għax għanna dal-ġisem li għaddu taħt id-nob. Ġesu ma kellux problema ta' komunikazzjoni, il-problema ta' komunikazzjoni il-bnidem għandu mux Ġesu. Ġesu meta tkellem taf mitkellem, għalla l-missier u l-Ispirtu Santu Trinità f'daqqa tkellmet. Għantifmu? Apparti minn hekk, id-don tal-lingwi, jon kella mux id-don, għax id-don tal-lingwi ċerġa biex nkun tekniku hija xi ħaġa oħra. Il-lingwi li hija għal kull min jemmen hija xi ħaġa li ġiet mogħtija f'din id-dispensazzjoni jgħidula tal-Vanġelu tas-saltna li qabel ma kienx tidher. Infatti xi ħaġa interessanti ara ġeha rivelazzjoni oħra. Il-mirakli kienu jidhru fit-Testament tal-Qadim. Il-fejqan kienu jidhru fit-Testament tal-Qadim. Il-profesija kienet tidher fit-Testament tal-Qadim. Id-disċerniment tal-Ispirtu kienet tidher x'ma kienx jidher fit-Testament tal-Qadim mid-duni kollha. Il-lingwi. Hija don sopranaturali li ġiet mogħtija lill-Knisja biex topera fis-sopranaturali. Għaliex meta inti titkellem bil-lingwi, isimgħuni, ħanilkom xi ħaġa powerful. Kull ħaġa ħajja li fiha l-ħajja fiha sound. Fiha ħoss. Sound waves. Sfija ħoss. Meta jina u inti nitkellmu bil-lingwi u tgħid li ma jiena qed nifhem xejn. Proset, qed twettaq l-Iskrittura. L-ewwel Korintin, kapitlu 14, vers 14, Pawlu jgħid meta jiena nitlob l-Ispirtu, moħħi ma jifhem xejn. Se narawha. Għaliex, għax inti l-ewwel Korintin 6:17 waħda mill-iktar skritturi favoriti tiegħi, kull min jingħaqad ma' Kristu huwa spiritu wieħed ma' Alla. Ħanerġa' ngħidha mod ieħor, kull min jingħaqad ma' l-Ispiritu, kien jingħaqad ma' Kristu huwa spiritu wieħed ma' l-Ispiritu Santu. Allura inti u l-Ispiritu Santu li hemm fik ħaġa waħda ma' l-Ispiritu Santu, l-Ispiritu tiegħek ma' l-Ispiritu Santu, l-Ispiritu Santu ma' l-Ispiritu tiegħek, ħaġa waħda. Jekk jiena naqbad żewġ tazzi ilma u ngħidlek da tiegħek u da l-Ispiritu Santu, l-moment li nħallathom kienet għarf tifradhom. Għattifem, għax l-Ispiritu tiegħek u l-Ispiritu Santu huwa l-istess, għax inti mwieled mill-Ispiritu Santu. Aħna mwildin mill-Ispiritu Santu. Meta jiena u inti, mamma mia, meta jiena u inti nitolbu fl-Ispiritu Santu, qed naqbżu ir-raġuni li ħafna drabi din jibblokkjana. Jiġifieri, qed naqbżu il-ġisem, qed naqbżu il-problemi u il-fortizzi ta' ħsibijiet u patterns ta' ħsibijiet li aħna bnejna madwar ħajjitna. U l-moment li ngħid li ismawni, bħala Kristjan biss, ovvjament Kristjani biss jagħmlu di. Moment titkellem bil-Ispiritu Santu hija lingwa li ħirġa minn ġewwa l-Ispiritu Talla fik perfetta ħatmuru tolqod żguru 100% fejn ħadd tiġi mibgħuta.
100%. U ħadd twetta, it will accomplish perfettament dak li Alla ħajkun bata biex titwetta. Għax ma għandi taħseb li hemm xi lingwa, taħseb li hemm xi talba l-Ispiritu Santu jitlob minn ġo fik li ma titwettax. Ma meta jitolbu bir-raġuni, hemm affarijiet li inti tittuħu awtorità u tkisser u taqleb. Il-moment li titlob l-Ispiritu Santu, qed titlob it-talba perfetta, tilħaq lan u skop perfett u twetta lan perfett li Alla rida twetta. U m'hemm l-ebda hindrance, m'hemm l-ebda blockage. Issa Pawlu jgħid xi ħaġa fl-ewwel Korinti 14. Jgħid nixtieq li l-koll kemm intom titolbu bil-lingwi. U jien nitlob il-lingwi iktar minnkom kollha. Issa, jista' jkun il-għala Pawlu huwa l-iktar apostlu fit-Testament il-ġdid li kellu revelazzjoni ta' minnu Kristu iktar mill-11 apostlu 12 apostlu l-oħrajn. Għanna ġanejda di. Morru l-ewwel Korintin kapitlu 14. Mela aħna l-koll kemm aħna imsejħin biex nitolbu bil-lingwi. Qed is-suq itlob bil-lingwi, talaq xajnejk ovvjament. Qed tinħasel tkellem bil-lingwi. Qiegħed waħdek tkellem bil-lingwi. Qabel ma torqod, għamel ftit minuti tkellem bil-lingwi. Kull jum tmur timxi, tippassiġġa, tkellem bil-lingwi. Meta inti titkellem bil-lingwi, inti taqbes mir-relm naturali għal-relm sopranaturali. Għax il-lingwi huma tar-relm sopranaturali. Tongues is of the supernatural realm. Ta' dimensjoni sopranaturali. L-ewwel Korintin kapitlu 14. Isma' għadi. Illum is-salta Alla fejni? Għalli, kamma minnkom tajdu, fejn is-salta Alla? Fejna? Ippuntali fejna? U għedha s-salta Alla? Ġesu jgħedina s-salta Alla waslet? U s-salta Alla ja fikom u fostkom. Ismawni, għara ġeja bomba. Da kollu li Alla għandu għalik preparat, Alla ma marx jorqot il-biraħ flaxija, kif sema trombi ta' Izrael għam, u għalara, għandi pjana l-Dominik. Il-pjan li Alla għandu għalik ilu li ħasbu pjanaħ. Ħanidikom frażi naqra revelatorja. God does not come up with good ideas. There is no improvement with him. He cannot improve on something. Issa jina u inti, hemm pjan perfett għalik. Hemm pjan ieħor tad-demonju għalik. Hemm pjan li d-demonju jiġi biex waqqaflek il-pjan talla, għax inti jekk inti vera nexxilek twaqqaf tagħmel il-pjan talla f'ħajtek. Ħa tagħmel ħafna ġid tas-saltna u ħafna dannu għas-saltna dadlhom. Sewwa. Jekk inti rnexxilek twettaq il-pjan talla f'ħajtek, ħadd biddel l-istorja tal-umanità. Allura l-għadu ħajġridlek biex inti tiżvija, tiġi żvijat, per esempio, tagħti attenzjoni ħafna affarijiet oħrajn, distrazzjonijiet. Darba kelli ħolma xi sena ilu. U fil-ħolma rajt a spirit of distraction. Not distraction, distruzzjoni, spiritu ta' distrazzjoni. Li żgur joqgħod Malta. Distractions. U l-għadu juża nies biex iġibulek distractions f'ħajtek, biex jaħlulek ħinek, biex jgħajjuk. Ovvjament aħna nafu li l-battalja mhix fil-ġisem imma fl-ispiritu, għalhekk hemm battalja spirituali. U xi kultant ħassib ruħek f'sitwazzjoni fejn ma tafx taqbad tagħmel. Imma Alla jgħidlek tista' tkun tafx għandek tagħmel. Ibda titlob bil-lingwi. Ibda titlob bil-lingwi.
ابدا اطلب بالسبيرتو كم تفلح. għaliex waħda mill-affarijiet li tagħmel meta tibda titlob bil-lingwi aqbdu għadi. Qed tirrilisja il-pjan perfett Alla għal ħajtek u qed toħroġ fil-beraħ fir-realm spiritwali fil-beraħ dak li hemm mistur biex inti timxi fih. Battu għadi. Iktar ma titlob bil-lingwi, ovvjament titlob bħal ma jgħid Pawlu titlob bil-lingwi li taf, bil-lingwi għanti bil-Ingliż whatever, u titlob bil-Spiritu. Bit-tnej. Imma Pawlu jgħid jiena nitlob bil-Spiritu iktar mill-kol kemm minnkom. Mhux tab xejn Pawlu jgħid imbagħad jien irċevejt revelazzjoni ħafna iktar minn ħadd ieħor, għaliex waħda mill-affarijiet. Revelazzjoni tfisser xi ħaġa li kienet moħbija. Ġiet miftuħa. Għalhekk ngħidula revelation għax għalik kienet moħbija mistura. Issa l-Iskrittura tgħidlek li hemm affarijiet li huma mistura li tiġa qegħdin fl-ispirtu Alla fik u inti trid toħroġhom fil-beraħ. When you pray them out, you can walk them out. Meta toħroġhom bil-lingwi, inti tista' timxihom. Timmanifesta f'ħajtek. L-ewwel Korintin 14 mela, vers 2. Min jitkellem bl-ilsna ma jkunx jitkellem mal-bnedmin, iżda ma' Alla. Lil dan ħadd ma jifhmu għaliex ikun qiegħed jitkellem bl-Ispirtu fuq misteri. Misteri. Ħa ngħidilkom xi tajt. Verse 2. For if you have the ability to speak in tongues, you will be talking only to God. Since people won't be able to understand you, you will be speaking by the power of the Spirit, but it will all be mysterious. TPT, the Passion Translation. Jon kalla ħana milkom l-Amplified. Nismawa bl-Amplified, kim sabiħ. Verse 9. For one who speaks in an unknown tongue does not speak to people. Min jitkellem bil-lingwa li ma narafx. Ma jitkellimx mal-bniedem jitkellem Alla. For no one understands him, ħadd ma jifhmu, or catches the meaning, his meaning, ma jifhem x'qed jgħid. But by the Spirit he speaks mysteries. Ma bl-Ispiritu qed jitkellem. Qed jgħid misteri. Isma'w għadi, secret truths, hidden things. Secret truths. TPT, dik l-Amplified, ħamara xejt l-MPD. Biex intom tifmu u tieħdem kemm fija importanza li titkellem bil-lingwi. Verse 9. When someone speaks in tongues, no one understands the word he says. But he's not speaking to people, but to God. Mux jitkellem għal-bniet, ma jitkellem Alla. He's speaking, jisimaw għadi, intimate mysteries in the Spirit. Għad jitkellem misteri intimi. Meta jina u inti, infatti Pawlu jgħid, isimaw għadi, morru l-ewwel Korintin kapitlu 1, thank you Holy Spirit. Mulej, tani kelma waħda, u għet joħroġ da kollu. Pero taf xamilt illum? ħafna, tkellem bil-lingwi. U mnalla. Infatti ġili ma nikollix ċans nipprepara messaġġ. Taf x'nagħmel? Nibda nitlob il-lingwi. Dil-Bibja ma nieqaf qatt naqraħħa, imma jekk irid nista' nieqaf naqraħha. Għax mill-lat natural diġà naf biżejjed li xi nirrid nista' nfaqqas subajja bil-grazzja tal-Alla u nippritka messaġġ. Aħseb wara meta nitlob bil-lingwi. Joħorġu affarijiet li ġejjin mit-tron tal-Alla. Ġejjin mill-Ispirtu tal-Alla biex nirrilisjhom fuq il-Knisja. Qed ngħidilkom aħwa, ħanilkom ħaġa. Il-pjan tal-Alla għal ħajtek, l-iskop tal-Alla, il-min għandek tiżżewweġ, fejn għandek toqgħod, fejn għandek tgħix, fejn għandek taħdem. Meta ssifer, itlob bil-lingwi. Ħalli dak li hemm mistur u Alla jixtieq li inti ssir tafu, issir tafu ma jibqax moħbi. Ħajsir revelat
revelazzjoni għalik. Meta jiena kont Rejma, nixtieq kieku xi darba l-mulejtina grassi nagħmlu għadi, ma jrid ikun hawn nies iktar bil-ġuħ. Rejma kien ikun hemm kuljum prayer school u healing school, kuljum kienet miftuħa għal kulħadd. Imma konna waħda mill-affarijiet kienu jgħallmuna nitolbu hija pray out the plan of God for your life. Ġifieri pray it out. It's in here. Now pray it out. Il-pjan tal-Alla għalik tiġa huwa lest, tiġa jafx Alla x'għandu pjanat għalik. Iktar ma titlob bil-lingwi, inti qed toħorġu fir-realm li minn misteru jsir revelatorju u inti tkun tista' timxi fih. Tifhmuha? Għalhekk tista' tibda bil-Malti jew bl-Ingliż. Jew bil-Awċi. Ibda ringrazzja l-mulej. Mbagħad tibda tlob in tongues. Prende kol abrakissi landi kito brussaja. Issa, ħanejt xi ħaġa daqsxejn parantesi. Meta inti titkellem bil-lingwi, isimgħuni number one. Number one tagħmilix biex tagħmilha xi show. Sewwa, jekk hawn xi ħadd jgħidli imma jiena nibża li ma nkunx qed forsi mhux bl-ispirtu. Ismawni, jekk xi darba jgħaddilek mill-moħħ dak il-ħsieb, kisru faċilment. L-ewwel Korintin kapitlu 12 jgħidlek ħadd ma jista' jgħid Ġesu Kristu huwa misħud bl-Ispirtu Santu. Kemm hawn minnkom kapaċi tgħid li issa Ġesu Kristu huwa misħud għal idej? Għaw xi ħadd? Tista' tgħidha di? That's it. You just proved me the Bible. Ħadd ma jista' jgħid li Ġesu Kristu huwa misħud. Issa kemm hawn minnkom tistgħu tgħidu minn qalbek li Ġesu Kristu huwa l-mulej? Taf li ma tistax tgħidha dik mingħajr l-Ispirtu Santu? Di ġieli provajta jiena fid-dinja nidilhom temmen li Ġesu Kristu l-mulej. Ma nafx sa min iżgur. Eżatt. X'm'għandhomx l-Ispirtu Santu? Huwa l-Ispirtu Santu li tik il-grazzja taraf li Ġesu hu kurjos I am master of the universe. Bħalissa qed inħossni fjamma. Qed naqbad hekk. Vera. L-Ispiritu Santu li jġelek jitik il-kapaċità ta' Ġesu Kristu għal-mulej. Għalhekk id-demonju joħorġu. Mhux għax qed nikkwota xi Ġesu minn Greċja jew minn Ċipru, imma qed nikkwota Ġesu Kristu il-mulej. The Lord of Lords. U għalija huwa l-mulej. Jien sottomess lejh. U jekk ma tkun sottomess lejh, ħanidilkom ħaġa aħwa. Dawk kollha tisimgħu bit-televiżjoni u bil-Facebook u l-YouTube. Lej xi ħadd inti sottomess żgur. Moħħkom hemm. U jekk il-frott tiegħek ma jirreflettix il-mulej, jaqbillek tisbor is-siġra qabel ma Kristu iqaċċata bil-mannara. Isma' waħwa. Halleluja. Jekk hawn xi ħadd jgħid li pastor ma jitlobx bil-lingwi, ħadd itlob bil-lingwi. Ħadd itlob bil-lingwa tiegħek personali. Number one, żommu di f'moħħkom. Meta l-Ispirtu Santu ġi fik, mbagħad l-Ispirtu Santu jiġi fuqek fil-mamudija tal-Ispirtu Santu, u hawn min jirċivi dawk iż-żewġ esperjenzi f'esperjenza waħda, hawn min jintela bl-Ispirtu Santu jibda jitkellem bil-lingwi fil-mamudija. Jekk għadkom qatt ma tkellimtu tammittu bil-mamudija tal-ma, please għamluha mill-aktar fis possibbli. Imma meta inti tirċivi l-Ispirtu Santu, ftakru li rċivejtu lill-Alla, l-Ispirtu Santu l-Alla, Trinità. Niddeq ngħid it-tielet, imma t-tielet persuna ta' Trinità. Li meta rċivejtuh huwa dak li jirrevela u dak li jitkellem. L-Ispirtu Santu huwa l-vuċi ta' Alla. Meta jiena nisma' lil Alla jkellimni, l-Ispirtu Santu kien jitkellem. Minn għalija Ġesu. Xorta l-Ispirtu Santu jinstema'.
Għax Ġesu kien mimli bl-Ispiritu Santu. Mammet bl-Ispiritu Santu. Ftakar. Ara Trinità hija tal-xorta tal-glorjuża. Għandhom l-istess lingwa. Imma jiena nibatilkom l-Ispiritu Santu u jallimkom, u jmexxikom, u jirrevelalkom, u jagħti glorja lil Kristu. Lil ħadd iktar. Amen. Thank you, Lord. Ħani tolbu. Grazzi, Ġesu. Mela, ara xejn l-Iskrittura vers 14. Din importanti biex inti ma titħawwaċ. Għax jekk jien nitlob bl-ilsna, l-ispirtu tiegħi jkun jitlob imma moħħi jibqa' bla frott. Jiġifieri, meta jiena nitlob bl-ispirtu, l-ispirtu tiegħek jadaw. Xaġa interessanti, meta l-bniedem ikollu spiritu pervers jew spiritu mniġġes jew demonju, għawku. Din hija l-erja fejn l-ispiritu joqgħod. Issa ma nafx għalli ma raġuni, imma hija interessanti għalhekk xi wħud jispiċċaw jirremettu. Ġifieri f'din l-erja ġeografika. Issa meta l-Ispiritu Santu mniġġes, Ġesu jitkellem, hemm bżonn li inti timtela bl-Ispiritu Santu. Biex ma jidħol Spiritu mniġġes ieħor. U ħanejdilkom xi ħaġa oħra. Kull bniedem fid-dinja, kull bniedem, Arbi, Orjentali, Iswed, Abjad, Gris, Ċelest, kollha jew għandhom l-Ispiritu Santu, jew għandhom l-ispirtu tad-dinja. Infatti bil-spiritu mniġġes bil-Taljan jgħidulu spirito immondo. Interessanti, spiritu tad-dinja. Spiritu mniġġes. Jiġifieri dak kollha tisimgħuni. Jekk inti għadek qatt ma ġejt imulet minn ġdid. Għadek qatt ma ċedejt ħajtek lejn Ġesu Kristu li bentalla l-ħaj u għamiltu s-sit u s-salvatur ta' ħajtek. Għandek spiritu xorta. Imma mniġġes tad-dinja. Għalhekk hemm bżonn tinħeles, m'hemm bżonn ikollok xi ħelsin bħalma ġieli naraw, sempliċement iċċedi ħajtek il-Kristu u titlob il-Alla jiblik bl-Ispiritu Santu. Amen? Halleluja. Grazzi Ġesu. Tallimna xi ħaġa lejla? Kalla jrid għala xekk il-moli ma jbiddilx il-messaġġ inkomplu fuq il-ġimgħa d-dieħla. Kulħadd iqum bil-wifa. Kemm minnkom tgħid li pastor illum nixtieq nagħmel deċiżjoni biex nitlob lill-Alla jimlini bl-Ispiritu Santu għall-idej. Issa, għal dawk kollha li għolajtu jdejkom, jekk inti tiġam għamilt il-Ġesu s-sit u s-Salvatur tiegħek. L-Ispiritu tal-Alla tiġewwa miegħek u tiġa jammar fik. Hemm it-tielet esperjenza li ħanitolbu magħkom il-lejla, xi wħud minnkom, u dan il-weekend ukoll. Biex intom tiġu mamda imlibsa bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Ġeneralment fl-Iskrittura tara li meta l-Ispiritu Santu libbes in-nies, ġie l-Ispiritu tal-Alla fuqhom, libbishom letteralment, engulfed them, bdew jitkellmu b'lingwi sopraturali oħra. L-importanti inti li tagħmel il-Ġesu s-sit u s-Salvatur tiegħek, jiġifieri llum inti jekk għadek qatt m'għamilta di, ħatażel li tkun vera segwaċi dixxiplu ta' Ġesu. Mhux għax tmur il-Knisja, l-ebda waħda anke jekk tiġi di, hawn nies li jmorru l-Knisja u xorta jkunu mimlija spirti mniġsa. Alla jaf il-qalb, Alla jara kollox. Il-bniedem jista' jkollu forsi ċertu disċerniment ta' spirti meta l-ispirtu jagħtih li jara. Imma jiena qalbek ma nafix. Imma Alla jafa. Allura importanti li inti l-Ispiritu Santu tgħidlu jiġi fik. U jiġi fik b'kondizzjoni waħda. Li inti tagħmel il-Ġesu, is-sit u s-Salvatur tiegħek.
Għax qabel ma jiġi l-Ispiritu Santu, irid jagħtik ħasla bid-dem tal-ħaruf l-ewwel. Għax l-Ispiritu Santu ma jistax joqgħod f'bettija antika. Irid jagħmlek l-ewwel bettija ġdida għax inkella jifqak. U joqtlok. Hekk jgħid Ġesu, ma tistax titfambi ġdid f'ġarra antika. Kolla tibaxxi rasu. Tgħidli, Pastor, jiena llum nixtieq insir dik il-ġarra bettija ġdida fi Kristu. Nixtieq ngħid Ġesu jiġi f'ħajti verament biex inċedi ħajti lil Kristu. Jekk dal-persuna hija inti, tistennix minuta oħra. Dan huwa ċ-ċans tiegħek biex tagħmel il-Ġesu s-sit, il-mulej, s-salvatur ta' ħajtek. U temmem b'qalbek kollha fih. Millum u tgħidlu Ġesu jiena llum ħanafda vera fik. U rrid inkun tiegħek. Mhux biċ-ċajt, mhux bil-kliem biss, bil-verità. Jekk dal-persuna hija inti, sew jekk inti xaw preżenti, jew fuq it-televiżjoni, jew fuq YouTube, Facebook, issa sess int fejn int anke mhux qed narak jiena, Alla tirak, olli dek jgħid jiena. Hawn xi ħadd irid jagħti ħajtu l-Ġesu Kristu l-ewwel darba, olli dek. Olli dek. Grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu. Are you sure ready? Are you sure ready? Listen, the Holy Spirit does not want roommates. Ma tistax tgħid l-Ispiritu Santu hija inti, u Spiritu tad-dinja jien ukoll. Ir-rieda fidejk, id-deċiżjoni fidejk. Jekk inti les biex vera tgħidlu Ġesu, bħalma qal Tumas il-Ġesu, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Int. Is-Salvatur ta' ħajti. Jekk dal-persuna jenti, int fejn int. Baxxi rasek, għala għajnejk u għedet talba wara minn qalbek. Poġġi jdejk fuq qalba fuq qalbek. Poġġi waħda fuq qalbek u l-oħra li għalej is-sema. Għolli dejk. Minn qalbek ejda u għejda l-klim tajjat li tisma' lilek nifsek tgħidu. Tox tistħi. Ejda l-klim warajja. Mulej Ġesu. Ġesu Kristu ta' Nazaret. Liben tal-ħaj. Nitolbuk issa stess. Aħfir li d-nubieti mulej. Għandi bżonnok fil-ħajja tiegħi. Ma rridx ngħix mingħajrek. Aħsilni bid-demm għaddix tiegħek. Nemmen li inti liben Alla, mitt għalija fuq is-salib u permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħek int salvajtni. Ġesu, aħfir li d-nubieti. Ġesu, nemmen li mittalija fuq is-salib. Ġesu, int biss is-Salvatur tiegħi. Int biss il-mulej tiegħi. Naddurak mulej. Millum il-qudiem irid nimxi miegħek. Sakemm issejjaħli biex imur miegħek fil-ġenna. Ġesu, konxjament issa stess niċħad l-għadu, id-demonju, kull spiritu mniġġes u ħażin f'ħajti. Kull influenza diabolika niċħadha fi Ġesu Kristu. Kull irbit li qed kelli f'ħajti ma' spiriti mniġsa, maħmuġa tad-demonju, ħolni issa stess. Ammidni bl-Ispiritu Santu, imlini bl-Ispiritu Santu u għatini lingwi ġodda tal-Ispiritu Santu. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Ħajti hija tiegħek. Natik ġismi, natik moħħi, ħsibijieti u natik ruħi. Ġesu, illum jiena tiegħek. Ix-xitan m'għandu l-ebda seta' u qawwa fuq iktar. Millum il-qudiem skont il-kelma tiegħek. Illum jien nxandar l-ismek, inkeċċi x-xjaten, nitkellem bilsna ġodda. Jekk l-għadu jagħmel xi ħaġa kontra tiegħi ma tirnexxix. Immitti dejja fuq il-morda u daw fismek jiġu mfejqa. Hekk huwa sew u xira għalik mulej lilek kull glorja mis-sir qaddis f'isem Ġesu Kristu. Amen. Issa int fejn intom?
كنت قاعد ما تكلم باللينجوي تخبيش راسك تستا تخص شي حاجة وتستا ما تخص شيء مش الخاص اشتمن والديكم للملاي ده كله تطلبوا باللينجوي بدو تطلبوا باللينجوي سوستس سو كارنا منديري سو بشي حريرة دالتا قدام حريرة مش تو كلش هيدي الطلبة ورايا يقول له جسو امليني بالاسبيرتو سانتو issa stess għatini lingwi ġodda tal-ispirtu tijak mulej fissem Ġesu Kristu nitkellem b'lingwi ġodda bħalma inti wetni bil-fidi nirċievi u millum il-qoddim nitkellem misteri u daw il-misteri ma jibqawx misteri imma jisiru revelazzjoni f'ħajti biex il-pjanu perfett tal-la f'ħajti jisekku jisir lilek mulej kull glorja u tifħir. Grazzi mulej li inti ma tajtni spiritu mniġġes, ma tajtni spiritu ta' biża, ma tajtni spiritu ta' qawwa, ta' mħabba u ta' disciplina. Jien li bentala l-ħaj, jien it-tempju tal-Ispiritu Santu. L-Ispiritu tal-la jgħammar fija. U millum qoddim issa stess, fisem Ġesu, nitkellem b'lingwi ġodda. Olu idejkom, olu leħinkom nitkellmu b'lingwi ġodda. Rċivi, iftaħ fommok, ribasso corro dopo sindala la basso. Rabadi kiria rabasso takala rabasi shondara rabasinda la rabosso. The Lord will develop your prayer language, give you extra syllables. Il-mulej jagħtikom sillabi extra, jiżviluppa lek il-lingwa tal-ispirtu tiegħek issa stess. Sodara di minjara sotala di minakatala baroko rokatala baba basi andirio soto lilek mulej lilek mulej inti li ġej lilek gloria lilek tifħir o mulej dal-waqt ġej u raba kassila rabasso lilek mulej tifħir u gloria mulej int li ġej tifroq is-sema u triet l-art o mulej lilek mulej lilek natu ġid u natu tifħir o mulej irċievi glorja f'dan iż-żmien u f'dak li ġej. Halleluja. Lilek mulej. Halleluja. Li reġa' ġej. O mulej. Lilek nagħtu kull tifħir. Halleluja. Pray in the Holy Spirit. Abruka sata. Sorra katala baraya soto. Rakilandi mandoro si katala. Braja bosso mulej nixtieq nitlob għall-isqof tal-Knisja Kattolika ta' Malta u Għawdex. Nitlob għall-presbiteri kollha, nitlob għad-djakni kollha, għal dawk li mulej qalbhom tħabbat għalik mulej. Nitlob għall-evanġelisti kollha mulej, għall-Kristjani kollha, nitolbu għall-pastors kollha, għall-apostli kollha, għall-profeti kollha, għall-allima kollha mulej, għad-djakni u għad-xjuħ mulej, għad-dis u għaddaw kollha qed issejjaħ għalik. F'dan iż-żmien nixtieq nitolbok mulej għat-teachers u għall-allima kollha tal-edukazzjoni tal-iskejjel kollha ta' Malta mulej. Jibgħat ix-xita tal-Ispirtu għad-dis tiegħek f'dan iż-żmien mulej. Ġib qawmien spiritwali mulej, kisser kull gburija mulej li l-bniedem iqajjem kontra tiegħek. Sabra katara bassoko, raya bakata la barodobo sikata, roka la mandare di sita la borokosa. Jekk inti qed tħoss bħal nar ma' ġismek, nixtieq tiġi hawnhekk quddiem issa stess. Jekk qed tħoss il-preżenza tal-Alla fuqek issa stess, tiġi hawnhekk quddiem issa stess.
اجري هناك القدام الساس ياك تخش حاجة في السبيرتو تياك في الستونكو تياك أخرج الساس القدام هناك سورا كابالا رايا كابا روكا تالانينا مرابا بوكوتو روبو شندالا سوباراتي كيرا باسوكوتو براي او مولاي روكي لا بابا سيتا لا باكيتي هاليلويا ليلك مولاي الوجه ricevi col gloria o col tefil oh mulay Jesus lila mulay alvin lijay udak liate aldeye انترنيا فوق كل شيء وفوق كل سبيل hallelujah by the way this is just a song I'm just making up in the spirit hallelujah rabasokata sirakata maybe we'll develop it by the Holy Spirit we'll develop the song I just received this there have been many times where I praying Holy Ghost and I start receiving songs. Oh, brakata sita. I know God is doing something. The Holy Spirit is doing something right now. If you are new today, come forward for prayer. يا كنت جديد الليلة ونكر سوي القدام. Oh, rakila basota. Thank you, Holy Ghost. Sira rababa barokoto robo sikita lamai. Sodora malkitiria rabasokota. Jesus. Lord, you're so good to us. You're so gracious. You're so merciful. So kind. Truly you are glorious, oh God. Truly you are glorious. Blessed Savior, touch these ones today. Touch these ones, Lord. Sobra katilisiti laborokoto. Sokorobo kete da barababakata. Holiday kom lejn mulej aħwan. Mux fuq jiffokaw fuq dak li ġesu jrid jagħmel miegħu. Sorobo bakidiri. Elders, deacons, intercessors, morru warajhom brakko suta lada basso. Raba, deacons morru warajhom ba brokosa. Prayer altar team morru warajhom. Sobra yakitila barodoko borosinda la rabasoto. Continue to pray in the Holy Spirit. Pray, pray, pray. Receive the baptism of the Holy Spirit. Ricevi il mammodia del Spirito Santo. Ricevi lingui. Te pascares lei, brother Albert. Te pascares lei. Sobra yakati sita la borokoto satalai. Jesus, Jesus, Jesus. Brokota sita. Mulej, fissem Ġesu Kristu, nixtieq nindirizza kull spiritu mniġġes. Spiritu ta' ġlied. Spiritu ta' ira. Spiritu ta' gideb. Kull spiritu li għajjem akkużi folots. Mulej nindirizza ħissa stess. Kull spiritu ta' Jezebel, kull spiritu ta' Eheb, kull spiritu ta' Absalom, nikmandak issa stess biex tinkixef, nikxfek issa stess. Fissem Ġesu Kristu. Kull spiritu ta' seħer, kull spiritu mniġġes ta' okkult, kull spiritu ta' sejans, kull spiritu ta' New Age, nikxfek issa stess u nirrelease jannar tal-Spiritu Santu fuqek issa stess. Il-qawwa ta' Ġesu. Raka sita laba kurro bossata. Reki lamandoro bukisata. Spirit of deafness, I rebuke you right now. Spirit of blindness, I rebuke you right now in the mighty name of Jesus. Spirit of sickness as an infirmity, I address you right now in the name of Jesus. Spiritu ta' mart. Moħħok għaw, brother, qalbi tiegħi. Fuq il-mulej għajnek, qalbi. Għana għajnek u ħsef dak jgħid il-mulej. Xednejt il-klim isma. Mux moħħok dak l-ieħor.
Sondara katira salabokota. Raka silaboko robosata. Jesus. Rababa. Those of you fil-kongregazzjoni jitolbu għal daw il-ħwa. Sobra manaridiki rebo soto roboshi. Lilek molej natu kitron biex tirrenja f'dan il-post. Halleluja! Itfannar għadis tijak mulej biex kisser kull tniġis. Għax inti bizdenju ta' kull tifhim kantu ringrazzjament. Mulej Ġesu, inta s-sew ħaj, mulej tas-sew ħaj. L-qawa tal-mulej edaw. Il-qawa tal-mulej edaw prezenti. Daw kolla li jintom qed tirċievu mid-dar ta'kom, l-Ispirtu tal-la jinżel fuqek. Nikmanda kull spiritu ta' mart li jattakkalek ġismek biex jitlaq minn fuqek. Klim negattiv li ġi mistqar fuqek. Klim ta' mewt li ġi mistqar fuqek. Klim li inti ma tiswa xej li ġi mistqar fuqek li inti minti xej mux ħajr nexxilek. Inkissru minn fuqek issa stess. Bil-qawwa tad-dem ta' Kristu u l-isem glorjuż ta' Ġesu. Lord, I thank you. There is a new move of the Holy Spirit. There is a fresh move of your Holy Spirit. Holy Spirit, we honor you. Holy Spirit, we honor you right now. Shobrikitili sindalai. Rokatasa. Brokalini mini kobris italakai. Sodo mokitila nama kabro yobo sindalai. So miniri kaliti mokoho. Prayiti asata kabo kona. Nikaria sombo kalandia. For thus that says the Spirit of the living God. For the enemy has come to sift you and wanted to stop my work, to stop my move. But he has not succeeded, though many have been tested. But you have come out burning with fire, greater, hotter, stronger. For now I'm doing a new thing, says the Spirit of the living God, even in this church. A new thing. Yes, some have desired for this work to stop. But you have prayed for my mercy. And I will show them mercy. And will open their eyes. And they will fall under my power. And they tremble with the fear of God. For whom do they think they are, say the Spirit of God, to speak against my anointed, my spirit, and my work? But mercy shall be given, for they have made, and they've put themselves in danger. But I thank God. I thank God. Yes, Lord, I thank you. I thank you, Lord. I thank you. I thank you. For you have shown mercy. I thank God. A price has been paid. Sacrifices have been made. But it's not wasted. It's not wasted, says the Spirit of the living God.
for what I'm about to do, even in this place and through this move. It will be heard in all the corners of this nation and beyond. And beyond. You have seen nothing yet, says the Spirit of God. Take this word. Take this word. For when you speak by my Spirit, those words pierce the realm of the Spirit, and they bring forth results into manifestation in this natural realm. Pray much in the Holy Spirit and walk in love, walk in mercy, and walk in the fear of God, and walk in wisdom. For I have given you wisdom. Hallelujah. Oh, rakasita la barokusa. Thank you, Lord. I release the power of God. I release the fire of God over you right now. In the name of Jesus. Sobra katala. By the power and authority of Jesus Christ, I release you from every bondage of the enemy. By the power of the glorious name of King Yeshua HaMashiach, Lord of Lords and King of Kings, I release every demonic assignment from your life right now. Every spirit of witchcraft and divination, every curse spoken of your life, I release you now at the count of 3. Ready? 1, 2, 3. Be free now. In the name of Jesus. Be free now. Free. Power. Receive now. In the name of Jesus. YouTube audience, God bless you. We'll see you tomorrow. We'll see you next Saturday. Come and experience the power of God. God bless you, YouTube. You everyone stay here. Sobrakata sa.